Bħalissa Malta qed tirreġistra l-inqas ammont ta' każijiet ta' COVID-19 fl-Unjoni Ewropea, eżerċizzju li sar minn fuq sit elettroniku li aġġorna bil-każijiet tal-coronavirus minn madwar id-dinja wara li sa tnejn filgħodu Malta kienet fl-ewwel post bi 11-il każ u segwiet l-Estonja b'50. L-aktar stat Ewropew li għandu każijiet attivi ta' COVID-19 fuq kull ras huwa l-Belġju, filwaqt li f'dan ir-rigward Malta reġgħet klassifikat fl-ewwel post bl-anqas ammont ta' każijiet attivi. Intant it-tnejn filgħaxija waqt li kien qed iwieġeb il-mistoqsijiet parlamentari, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ikkonferma wkoll li l-imxija f'pajjiżna tinsab ikkontrollata. Għalkemm il-figuri tal-COVID ġewwa pajjiżna ilhom għal dawn l-aħħar ġimgħat kważi xejn, ġifieri jidher li ma hemmx imxija ġo pajjiżna. Pajjiżna jinsab fuq quddiem ukoll fl-ammont ta' testijiet tal-virus fejn issa qabeż il-100,000, dan apparti li qiegħed ma ta' fuq fejn tidħol ir-rata ta' fejqan ta' persuni li kienu infettati. Fearn spjega wkoll li għal sena oħra fl-istaġun tal-influwenza, il-Gvern se jkun qed jipprovdi t-tilqima tal-influwenza b'xejn għal kulħadd bil-għan li jiġu evitati komplikazzjonijiet ta' persuni li jistgħu jimirdu bil-COVID-19 u influwenza flimkien. Allura aħna nixtiequ. Nista' jista' jkun hemm il-problema ta' żewġ infezzjonijiet f'salt. Imma anke minħabba li l-influwenza nnifisha tista' tkun serja wkoll. Nixtiequ li din is-sena jkun hawn ħafna iżjed nies aktar minn snin ta' qabel li diġà kien numru tajjeb li jitlaqmu għal kontra l-influwenza.